Mal-15,000 turist minn aktar minn 70 pajjiż differenti, mistennija jkunu f'pajjiżna speċifikament tal-4 tiem ta' mużika elettronika u briju mill-aqwa fis-sitt edizzjoni tal-Glitch Festival. Dan il-festival li stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-akbar fid-dinja se jirritorna b'4 tiem konsekuttivi ta' spettakli bejn il-ħadd 13 u l-4-16 ta' Wissu. L-edizzjoni ta' din is-sena se tara aktar minn 70 artist jieħdu sem, taħlit ta' talent lokali u wħud mill-akbar headliners internazzjonali fil-ġeneru tat-Techno and House. Fost dawn hemm Charlotte DeWitt, I Hate Models, Bonobo, Richie Houghton, Kobosil, Paula Temple u ħafna iktar. Il-festival jiftaħ bil-kbir taħt iswar tal-Belt Valletta waqt li mbagħad kollox idur fil-Ġampula Village fis-sfond tal-Belt Medjevali tal-Imdina fl-14 u l-15 ta' Awwissu. Finalment l-aħħar jum iġib il-festival fit-tmiemu boat party u riċeviment. Il-Ministru għat-Turiżmu Kejten Bartolo temm jgħid li festivals bħal dawn ikomplu jattiraw aktar turisti lejn pajjiżna matul ix-xhur tas-sajf. Huwa stmat illi għal dan il-festival bisser jiġu l-fuq minn 15,000 turist minn madwar id-dinja kollha. Għal daqstant aħna rridu naraw li jkollna festivals bħal dawn ta' kwalità illi ikomplu iżewqu il-prodott turistiku ta' pajjiżna u fl-istess waqt joffru dimensjoni oħra lil mill-kultura u tradizzjoni illi naf li ħafna turisti jiġu għalihom f'pajjiżna sabiex bekk inkomplu nagħtu iżjed offerti tajbin fejn jidħol it-turist li jkollna Malta. U qal li t-turisti qed iħallsu l-eluf biex jiġu f'pajjiżna u għalhekk hemm bżonn inkomplu naħdmu ħalli nidħlu aktar fid-dinja tad-divertiment permezz ta' avvenimenti ta' kwalità. Saħaq li dan is-sajf hu wieħed tajjeb ħafna fit-turiżmu u għaldaqstant għandna nkomplu nibnu biex insaħħu s-suċċessi li nkisbu diġà fl-ewwel 6 xhur.